Jien Engelbert Grech, ex-kommissarju tal-films, għadni naħdem fil-industrija u dawn huma d-design sekonda tiegħi. Malta għamlet passi ta' ġgand f'din l-industrija, però qatt ma huwa biżejjed. Nemmen li l-isfida prinċipali llum hija n-nies li huma l-qofol ta' din l-industrija. Fil-fatt għandna bżonn nattiraw iktar nies inħarġuhom sabiex Malta u l-industrija tal-films ikompli jimxu l quddiem. Meta kont kummissarju tal-films kien hemm diversi sfidi, però nemmen li l-ewwel ħaġa li kellna nagħmlu huwa li nattiraw iktar nies lejn l-industrija sabiex imbagħad inkunu nagħtu servizz il-films interessanti li kena dak iż-żmien. Illum il-ġurnata l-industrija żviluppat ħafna. Mill-feature films, mill-films tradizzjonali qed nimxu ħafna aktar lejn it-televiżjoni. Illum il-ġurnata l-industrija żviluppat lejn TV series u nemmen li illum il-ġurnata ħafna iktar Maltin, ħafna iktar crews lokali saru jaħdmu fuq dawn il-TV series internazzjonali li l-budget tagħhom sar kważi jisboq il-budgets li kienu konna qabel f'dak li huwa films. Jiena bnidem nħobb nara kollox. Jiġifieri ħafna drabi dak li nara jiddependi mill-burdata li nkun fiha. L-industrija tal-films mingħajr in-nies tagħha mija xejn. Għaldaqstant daw kollha li jridu jitlu f'din l-industrija irid ikollhom passjoni. Qabel kollox irid ikollok il-passjoni. Jekk ikollok dik ħatirnexxi.